Mela, nkomplu baktar mistiedni ma qabel xejn nfakkarkom biex titlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook hemmhekk tagħmlulna like u share, importanti tagħmlu like hemm diversi rigali wkoll li se jkunu din jintrebħu propju illum mal-ħabta ta' 6 ta' filgħaxija, ġifieri ħabta 6 ċekkjaw l-inbox tagħkom ġewwa Facebook għaliex jista' jkun li tkunu rċivejtu min-naħa ta' Kalamita biex jgħidulkom li ma' rigal tkunu irbaħtu. Mela, miegħi ingħaqad Kayne Said mill-Fondazzjoni l-Logħob Responsabbli kif aħna. Ninsab tajjeb, nsellimlek, ħabib, u nsellem lit-tim kollu wara din il-produzzjoni ta' Kalamita. Grazzi ħafna. Mela, il-Fondazzjoni l-Logħob Responsabbli tinsab għaddejja bil-ħidma tagħha marbuta mal-proġett Azzjoni kontra l-Vizzju tal-Logħob tal-Azzard f'Malta. X'inhu l-għan tagħkom wara dan il-proġett? Iva, il-Fondazzjoni l-Logħob Responsabbli qiegħda issaħħaħ il-funzjoni soċjali tagħha permezz ta' dan il-proġett, proġett ta' 1.1 miljun euro, parzjalment iffinanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew. X'inhu l-għan tagħna? L-għan tagħna huwa li nkomplu inxerdu aktar tarif fost is-soċjetà hemm barra, tarif ibbażat fuq riċerka u bl-istess mod inkomplu insaħħu l-appoġġ tagħna lil dawk kollha li jbatu mill-problemi tal-logħob tal-Azzard. Nixtieq nippreċiża daqsxejn punt li dan huwa proġett ambizzjuż għall-Fondazzjoni tagħna meta tqis il-limitazzjonijiet ta' riżorsi umani li tħaddan il-Fondazzjoni. Dan huwa proġett l-ewwel tax-xorta tiegħu fejn jidħol il-logħob tal-Azzard. U il-Fondazzjoni daħlet għatih u refet ir-responsabbiltà għal tali proġett. Mela, kif qed intemm ir-riċerka f'dan il-proġett huwa maqsum f'riċerka, taħriġ u għarfien. Tista' tgħidilna ftit aktar fuqhom dawn? Iva, l-ewwel parti tal-proġett biex niftehmu kien relatat ma' riċerka li imbniet fuq perjodu bejn l-2018 u l-2019 fejn permezz ta' din ir-riċerka komplejna nixielu l-bozza fuq u nitfgħu il-lenti fuq il-Vizzju tal-logħob tal-Azzard f'Malta u anke fuq il-logħob tal-Azzard per se dak li bl-Ingliż insejħulu gambling. X'ħareġ minn din ir-riċerka fuq eżempju li l-maġġoranza ta' żgħażagħ tagħna jilagħbu logħob ta' divertiment li ma jinvolvix flus. U dan jagħmluh għal inqas minn siegħa fil-ġimgħa. Punt ieħor interessanti li l-maġġoranza ta' dawk bejn 19 u 24 sena missew għall-ewwel darba mal-logħob tal-Azzard, mal-gambling, fejn nefqu inqas minn 10 euro fix-xahar. Punti oħrajn huma l-logħob tal-Lotterija Nazzjonali baqgħet prevalenti fis-soċjetà Maltija u rapport f'aktar dettall jista' jitniżżel minn fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt. Barra il-riċerka qegħdin inħarġu sezzjoni mill-popolazzjoni Maltija dawk kollha li jaħdmu u jiffaċċjaw ta' kuljum parti mill-professjoni tagħhom il-persuni li jbatu minn dan il-vizzju. U bekk inkomplu insaħħu l-ismieħ ta' din il-karba fis-soċjetà tagħna. Taħriġ li jvarja bejn psikologi, psikjatri, ħaddiema tal-Fondazzjoni, ħaddiema tal-FSWS. Nerġa' nirrimarka li dan huwa proġett ambizzjuż ħafna. Barra minn hekk se nkunu qegħdin inwessaw l-għarfien permezz ta' kampanja ta' għarfien awareness campaign fis-soċjetà Maltija fil-jiem u fil-ġranet li ġejjin. Ma sibtu rispons minn dan it-taħriġ? Iva, sibna rispons tajjeb ħafna għal taħriġ relatat ma' dan il-proġett. Dan huwa taħriġ huwa maqsum f'6 slots fejn għandna 630 parteċipant u 151 sessjoni.
sa jannar ta' din is-sena kienu ibbukjaw 580 partiċipant. Jiġifieri iva sibna rispons tajjeb ħafna mill-pubbliku hemm barra. Mela, għaliex il-Fondazzjoni tħaddran il-kunċett tal-Logħob responsabbli, għaliex meta nibda nisma' il-kelma jien nibda ngħid jiġifieri persuna jien naf li tilab 20 euro fil-ġimgħa isa inaċċettabbli għax hija responsabbli, imma li persuna jien naf tilab 1000 fil-ġimgħa, hemmhekk naħseb. Ekku, il-Fondazzjoni dejjem issostni fuq dan il-kunċett tal-Logħob responsabbli, xiġifieri li persuna meta tkun qed tilab l-attività tal-gambling għandha timxi mal-limitu ta' kontroll kemm ta' ħin u kemm ta' flus. Jekk persuna timxi ma' dak il-limitu f'attività rekreazzjonali u ta' divertiment, jien dejjem nirrepeti ma fiha xejn ħażin. Il-problemi jibdew jinqalgħu sfortunatament ftit meta il-persuna tibda taqbes ma' kull ġurnata li tgħaddi dawk il-linji tal-kontroll. Il-budget tiegħi huwa differenti mill-budget tiegħek, George, il-ħin tiegħi huwa differenti mill-ħin tiegħek. Allura jiena nista' inqatta ammont ta' ħin u ammont ta' flus fid-delizzju tiegħi. U inti bil-budget u bil-limitazzjonijiet tal-ħin tiegħek tista' tqatta wkoll u tieħu pjaċir ukoll bil-mod tiegħek. L-importanti li nimxu ma' dawk il-linji tal-kontroll. Kif jibdew jinqabżu dawk il-linji jista' jagħti l-każ li l-persuna tibda tidħol f'dak li nsejħulu kompulsività fejn il-persuna tibda tpoġġi l-logħob first and foremost l-ewwel ħaġa qabel affarijiet aktar importanti bħal familja, il-ħbieb, ix-xogħol, l-istudju, eċċetera. Kemm jista' jkun inżommu daqsxejn ir-riegni u ma naslux sa dak il-punt. Kejn, fl-aħħar nett, min iħoss li għandu din il-problema kif jista' jitlob l-għajnuna tagħkom x'jista' jagħmel? Il-Fondazzjoni tħaddan is-servizz tal-1777 dan huwa helpline nazzjonali free of charge, persuna ma tħallas l-ebda flus u tinżamm l-anonimità u l-konfidenzjalità assoluta. Barra mill-1777 il-Fondazzjoni tħaddan is-servizz taċ-chatline fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt kif qed taraw fuq l-iscreens tagħkom bħalissa fejn jekk persuna ma tkunx tħossha skomda li semma leħinha tista' permezz tal-ċett titkellem mal-istaff professjonali tagħna. Grazzi ħafna Kejn, grazzi lilek, it-tim kollu ta' din il-ħidma sewja li din tagħmlu għall-poplu Malti u Awzi. Tajjeb li ngħidu li mhux miftuħ għall-Maltin biss anke għall-Awzi. Grazzi mill-qalb. Grazzi ħafna. Mela, nkomplu bil-programm tagħna Kalamita wara dawn il-ftit momenti ta' pubbliċità segwuhom u għamlu użu minn dawk kollha li jkunu qegħdin jirriklamaw magħna. Bqgħu hemm.